Il-ħamis bdiet tinstema l-inkjesta amministrattiva brabta mal-inċident li ħasat il-ħajja ta' żagħżugħ Ġampol Sofija fit-3 ta' Diċembru fil-qasam industrijali ta' Kordin. L-Ombudsman u l-eks imħallef Joseph Zammit Mekin beda din l-inkjesta amministrattiva billi qara l-parametri tat-termini ta' referenza u mal-ewwel fuq il-pedana tax-xhieda sejjaħ lill-omm il-vittma Ġampol Sofija Isabel Bonnici. Qabel bdiet tixhed omm il-vittma, l-inkjesta ġiet interrogata minn ċertu Publius Sajt li talab biex jixhed u anke jingħata r-rapport li sar mill-Pulizija. Dr. Mekkien talab biex is-sur Sajt jingħata email ħalli skont il-proċedura jitlob li jixhed fl-inkjesta madankollu eżiġa l-importanza tal-ordni tul il-proċeduri. Sussegwentement Isabel Bonnici stqaret li kienet eċċitata waqt li ħadet il-ġurament biex tibda tixhed. Fix-xhieda tagħha bdiet billi stqaret li 3 ta' Deċembru kienet ġurnata li qalbet ilha ħajjitha ta' taħt fuq. Qalet li dakinhar tal-inċident Ġampol laħaq telaq għax-xogħol qabel qamet u spjegat ukoll li xogħol it-tifel ma kienx fil-kostruzzjoni iżda fl-air conditions u dakinhar kien wassal xi għodda fuq il-post. Spjegat ukoll li l-persuna qalilha li t-tifel tagħha dakinhar tal-inċident ittieħed l-isptar madankollu malli waslet Mater Dei it-tifel ma kienx hemm u għalhekk reġgħet marret fuq il-post tal-inċident fejn stqaret li Ġampol għadu taħt il-ġebel u biex jibqgħu ifittxuh. Bonnici spjegat ukoll li sakemm kienet qed tistenna kienet tistaqsi jekk qatt tinħarid xi ħadd ħaj minn inċident bħal dak iżda l-ħaddiema fuq il-post kienu jgħidula inti sejja naraw ejja għamel kuraġġ. F'diskorsi preparat Bonnici spjegat l-importanza ta' din l-inkjesta biex jiġi stabbilit seta' sar aħjar fosthom kemm kien imħejji għal każi simili d-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Fuq il-pedana tax-xhieda kien imiss li jixhed il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zrinżot Suppardi u ta' rendi kont tal-entitajiet u l-awtoritajiet li qgħu taħt id-dikasteru tiegħu fosthom l-Awtorità tal-Ippjanar, l-Awtorità għall-Binju u l-Kostruzzjoni l-BCA u l-Organizzazzjoni għas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-Post tax-xogħol l-OHSA. Dwar finanzjament lill-awtoritajiet il-Ministru Zrinżot Suppardi spjega li kull sena ssir stima lill-Ministeru għall-Finanzi u li hemm parametri kostanti għal dawn il-fondi fosthom il-pagi tal-ħaddiema. Zrinżot Suppardi rrimarka wkoll li li sar Ministru mill-ewwel ittieħed stocktake tas-sitwazzjoni rigward inċidenti fuq il-post tax-xogħol biex tibda ħidma favur numru ta' inizjattivi intiżi ħalli dawn ir-realtajiet jitnaqsu. Mistoqsi dwar numru ta' inċidenti fuq il-post tax-xogħol, il-Ministru sostna li l-aħħar 20 sena fis-settur tal-kostruzzjoni ipprovdew opportunità għal aktar tisħiħ fis-settur li lin minn statistiċi dwar inċidenti dan hekk kif kull inċident fuq sit ta' kostruzzjoni qatt mhu mixtieq. L-aħħar li xed fis-seduta tal-ħamis kien il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana u spjega li l-Bord il-proċess ta' kif jitfassal il-budget ta' kull sena anke fid-dawl tat-talbiet li jsiru minn kull Ministeru tal-Gvern. Sostna li t-talbiet ikunu ferm aktar mill-budget attwali tal-Gvern u għalhekk jiġu stabbiliti l-prijoritajiet inkluż skont dak li jiġi diskuss fil-Kabinett. Wara l-perjodu ta' Santa Marija mbagħad isiru diskussjonijiet mal-Ministeri biex jiġu komunikati l-finanzi assenjati. Dr. Mekkien staqsel il-Ministru Caruana jekk l-awtoritajiet imsemmija taħt il-Ministeru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar għax talbu għal finanzjament favur it-tisħiħ ta' ingaġġ ta' nies li jagħmlu spezzjonijiet u jinforzaw siti tal-kostruzzjoni. Mingħajr ma speċifika sena, il-Ministru Caruana spjega li fil-każ tal-BCA kien hemm żieda fil-budget allokat lilhom minħabba żieda fix-xogħol, dan anke fil-każ tal-OHSA madankollu din iż-żieda ma kienx tal-istess daqs bħal dik li ngħatat lill-BCA. Sostna wkoll li l-Awtorità tal-Ippjanar hija autosuffiċjenti. Fil-waqt li ġie mitlub jippreżenta dokumentazzjoni u ċifri brabta mal-allokazzjoni ta' budget relatati mal-ingaġġ ta' persuni fl-awtoritajiet imsemmija, ix-xhieda tal-Ministru Caruana intemmet hemmhekk. Iċ-ċermen tal-Bord aġġorna 17 u 18 ta' Awwissu fid-9 ta' filgħodu f'seduti li se jiffukaw fuq l-aspett ta' saħħa u sigurtà.